It-bassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bett. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Antonello Bella jsemmikom u jagħtikom merħba 32 programm mis-sensiela It-Bassir. Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej ser ikollna l-aħħar żewġ logħbiet ta' kampjonat jew Health Malta Premier League mill-iktar missielet, mill-iktar eċitanti, imma anki minħabba l-format tiegħu mill-aktar kontroversjali. Nibdew fortni imma. Għada il-ġimgħa fis-7 ta' filgħaxija fl-Istedju Nazzjonali ta' Taqali ikollna l-finali għat-tielet u raba' post bejn żewġ timijiet delużi wara l-eliminazzjoni li kellhom fis-semifinali. Valletta kontra Hamrun Spartans. Forsi Valletta iżerħu xi plejers minħabba l-impenn li għandhom fil-finali tal-FA Trophy il-ġimgħa ta' wara. Imma żgur li l-coach Tejn Mikallef ma jridx jinsali it-tielet post iserraħlu rasu biċ-ċert minn post fl-Ewropa għal daqstant żgur illi ħajprova jinżel tim kompetittiv biżżejjed biex jagħti sfida lil Hamrun Spartans li wara d-disfatta li kellhom il-ġimgħa li għaddiet ma' Marsa Xlok ma jistgħux ifallu din il-logħba għax inkella ir-riskju li jibqgħu mingħajr tazzi Ewropej wara l-istaġun strepitus li kellhom din is-sena fejn waslu anki tal-fażi tal-gruppi tal-UEFA Conference League ikun wieħed kbir. Is-sibt fl-erba' u mbagħad ikollna l-aħħar qatt tal-jew Health Malta Premier League għal din is-sena. Il-finalissima. Florjana kontra Marsa Xlok. Florjana ser jibdew bħala favoriti, imma ma rridux ninsew li Marsa Xlok huwa tim li kapaċi jagħti logħba l kulħadd u fuq kollox kif rajna anki fis-semifinali kapaċi joħloq is-sorpriżi. Jirnexxielhom sa fl-aħħar Florjana jaqtaw it-tragward l-ewwel, jirnexxielhom sa fl-aħħar Florjana ittaffu mid-diżappunti tal-aħħar snin u sa fl-aħħar jieħdu kampjonat fil-ground. Jew inkella se naraw il-Marsa Xlok il taħt it-tmexxija tal-bravu bravissimu Enzo Potenza se jagħmlu l-aħħar sorpriża u ser jagħtu trionf lit-tim ta' Marsa Xlok għall-ewwel darba mill-istaġun 2006-2007. Żgur mhux forsi daw se jkunu żewġ logħbiet illi mhux ta' min jitlef, min verament għandu għal qalbu il-futbol lokali. Jina l-sissa jnaqaf hawnhekk wara dan il-blok ta' reklami nisimgħu l-kummenti ta' Roberto De Brincat fejn jidħol futbol internazzjonali u mbagħad naraw sew il-previżjonijiet li ħanamel għal daw iż-żewġ logħbiet kif ukoll il-kwoti offruti mill-sponsor tagħna Ejja Bett għal logħbiet li se jkun qed jiddiskuti Roberto De Brincat minn hawn ftit ieħor. Bħal dejjem infakkarkom ħudu pjaċir ilagħbu mal-sponsor tagħna Ejja Bett imma dejjem b'mod responsabbli. Ħudu ħsieb. Ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nirringrazzja Antonello tal-kontribut tiegħu fil-programm It-Bassir. Issa ngħaddi biex ngħaddilkom it-bassir tiegħi għal programmi mill-kampjonat Ingliż u kampjonat Taljan li għandna fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja, żewġ kampjonati qed jersqu aktar lejn qrib tagħhom. Mill-kampjonat Ingliż l-aktar logħba interessanti li għandna hija dik bejn Aston Villa u Liverpool. Aston Villa u Liverpool żewġ timijiet li mistennija jikkwalifikaw għal UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss. Żewġ timijiet li forsi wieħed stenna aktar minnhom, b'mod partikolari Liverpool li huma champions s'issa renjanti fl-Ingilterra u tajjeb nfakkar il-transfer market enormi li għamlu matul ix-xhur tas-sajf. Minkejja dan, Liverpool dan l-istaġun ħajspiċċaw bla trofej u ovvjament il-kwalifikazzjoni għal UEFA Champions League hija l-minimu li jistgħu jilqu biex tal-inqas jalqu l-istaġun fuq nota pożittiva. Aston Villa li jinsabu fil-final tal-Europa League fil-kampjonat wieħed stenna ftit aktar minnhom
għalkemm jinsabu fl-ewwel pożizzjonijiet però kellhom perjodi kemm xejn diffiċli li fihom tilfu ħafna punti u ovvjament ikollhom jikkuntentaw li jispiċċaw ukoll fl-ewwel 5 pożizzjonijiet għalkemm tajjeb li nfakkar li jekk huma jirbħu l-Europa League jikkwalifikaw awtomatikament għal UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss. Jiena l-bassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw. Logħba oħra mill-Ingilterra li mhix qiegħda fil-programm tal-kampjonat hija l-final tal-FA Cup bejn Chelsea u Manchester City. Chelsea li bħal Liverpool kellhom staġun diżappuntanti, nazzar ngħid li kien aktar diżappuntanti minn tal-Liverpool, fil-waqt li Manchester City fil-waqt li ħelabu din il-final għadhom fil-taqbida għar-reb tal-kampjonat flimkien ma' Arsenal. Manchester City li f'dan l-aħħar perjodu jidher li reġgħu ingranaw qabdu r-ritmu għalkemm ovvjament fallew punti kontra Everton, però final hija dejjem final. Logħba tibda xejn b'xejn u kull episodju kapaċi jkun determinanti biex tim joħroġ rebbieħ jew joħroġ tellif f'din il-finali li hija waħda mill-aktar mistennija fil-Gran Brittanja. Jiena tbassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' rebħa għal Manchester City. Fl-Italja l-aħħar 2 programmi li għandna għal dan l-istaġun taqtija ħarxa bejn 5 timijiet għal 3 pożizzjonijiet fil-UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss, 2 logħbiet li ħajkunu determinanti fl-opinjoni tiegħi huma dak bejn Juventus u Fiorentina u d-derbi ta' Roma kontra Lazio. Juventus kontra Fiorentina li għamlu ċert li l-istaġun li jmiss se jerġgħu jilagħbu fis-Serje A wara l-bidu diżastruż li kellhom f'dan il-kampjonat fil-waqt li Juventus għadhom jittamaw li jispiċċaw mal-ewwel 4 u b'hekk jikkwalifikaw għal UEFA Champions League. Wara r-rebħa li kisbu barra minn darhom away kontra Lecce u t-telfiet li sofrew Napoli u Milan, Juventus qabżu fit-tielet post tal-klassifika u issa jinsabu 2 punti bogħod mit-tieni post. Però ovvjament il-fatt li anke Roma u Como rebħu kompla jagħmel il-klassifika waħda ferm qasira b'5 timijiet ġo xulxin li ovvjament ħadd minnhom ma jaffordja ifalli il-punti. Għal dan il-konfront jiena npoġġi il-Juventus bħala favoriti li jiksbu it-3 punti. Roma kontra Lazio, derbi ta' Ruma, derbi li dejjem ikun wieħed ferm mistennu, ferm akkanit. Dan l-istaġun ovvjament derbi kapaċi jagħti verdetti mill-aktar importanti. Lazio li jilagħbu l-final tal-Koppa Italja meta nirrekordja dan il-video il-logħba għadha ma ntlabitx għal daqstant ma nistax nikkummenta jekk Lazio kisbux kwalifikazzjoni għal kompetizzjoni Ewropea bir-rebħa fil-Koppa Italja fil-waqt li Roma kif għedt għadhom fit-taqtija għal post fil-UEFA Champions League. Għalkemm Roma fl-opinjoni tiegħi jibdew favoriti, Lazio sforzi rivalità kbira li hemm bejn dawn iż-żewġ timijiet mill-Belt Kapitali Taljana nemmen li ħajamlu minn kollox biex itelfu l-aspirazzjoni ta' Roma li jieħdlu fil-UEFA Champions League. Għal daqstant id-bassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw. Nirringrazzjakom bħal dejjem tal-attenzjoni u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Wave Beats Music. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjebet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.